Mela hello nispera li kollha tinsab tajbin u llum ħanitgħallmu npinġu digital art. Okay, u ħankunu qed nużaw Medibang Paint Pro bħala software. Mela, wara li tniżluh ħaniftħu s-software u ħammorru file, morru new u ħanamlu page ġdida issa jekk tkun tixtiequ tagħmlu background trasparenti, tistgħu tagħmlu dan billi taftu transparent u tagħmlu okay. U normalment nużawha meta tkunu tixtiequ tagħmlu logo design ħalli il-background jiġi trasparenti u l-logo tista' tqiegħdu fuq liema background trid. Imma peress mhux ħanagħmlu hekk aħna ħanagħmlu painting irridu nagħmluh background ta' kulur li tixtiequ intom. Tistgħu tagħmlu l-kulur li tridu intom bħala background, okay? Jiena ħanħallih background abjad għalissa. Mela, nafsu okay. Alright? Mela, ħalla raw naqra x'għandna hawnhekk. Mela, hawnhekk għandna il-paintbrush, issa bħala paintbrushes għandna ħafna. Ħadkunu iskom qegħdin tpinġu normali, okay? Jekk nafas pencil tistgħu tagħżlu is-size minn hawnhekk, alright? Ħatmorru hawn l-isfel għandkom color, ħanpinġu bl-iswed, alright? Hawnhekk għandna l-undo button, okay? Mela, u jekk jiena ħanpinġi ħajġi qisek qed tpinġi bil-lapis u tista' tkabbar minn hawnhekk. Alright? Hawnhekk huma il-brush sizes. Okay? Ħanagħmlu għandu għax dawn ma rriduhomx. Mela, mill-istess naħa minn hawnhekk fejn għandna brush, okay? Nista' mmur nagħmel affarijiet oħrajn, eżempju għandna pen. Hawnhekk ħadkunu qegħdin taraw kif qiegħed jidher, jekk immorru brush control nistgħu nikkontrollaw il-brush size imma dik nistgħu nagħmluha minn hawnhekk u l-opacity ta' kemm ħajkollok il-kulur trasparenti. Okay? Mela, għandek pen sharp, kif qed taraw it-truf. Ara di tajba ħafna biex tagħmel eyelashes eżempju. It-truf jiġuk għal-ponta qishom. G-pen, H-pen, stipple pen, u kull waħda ħajkollkom hawnhekk tistgħu taraw eżempju di tajba għall-eyebrows minn taħt eżempju. Watercolor tajjeb ħafna l-ġilda ħannużawh għax il-ġilda vera tidher smooth bih, okay? U tistgħu taraw kollox hawnhekk x'hawn bħala paintbrushes, jew biros, jew rabsijiet, okay? Watercolor wet, vera iktar nħobb nużah dan biex nagħmlu l-ġilda, acrylic, Blair. Il-Blair ħannużawha biex issa ħadkunu tafu biex il-ġilda tiġi tidhirna soft u jekk għandek kulur fuq ieħor ħannifejdjawha flimkien peress li m'għandniex pinsel fil-verità. Il-Blair ħannużaw isek għandek il-pinsel u ħatismutja naqra bejn kulur u ieħor. Airbrush, okay, isna ħanagħmlu spray painting ukoll. Smudge, rotation, sparkle brush, u għandna ħafna aktar affarijiet biex inħassru erasers. U għandek ħafna aktar biex tista' tpinġi. Hawn ħafna affarijiet li tista' tpinġi bihom. Labsijiet, iktar hatching, iktar labsijiet, thick brush, ink. Alright, għaw ħafna labsijiet li tistgħu tużaw. Mela, eraser tool, okay, biex inħassru. Hawnhekk din interessanti ħafna. Mela hawnhekk jekk tkunu tixtiequ tagħmlu eżempju linear perspective. Mela. ħanieħu pencil. Mela, din hija għal shapes, okay? Shape. Issa jekk jien ħaniġi hawnhekk hawn fuq, alright, qegħdin taraw dawn kollha. Jekk nagħmel dik taraw din għal vanishing point. Mela jekk jien għadi ħanagħmel vanishing point, okay? Mbagħad immur għall-lapis, pencil. Kollox ħajoħroġ li minn dak il-point. Issa, il-lines il-ħomor mbagħad jekk nafsu din ħajtilqulna. Okay, jekk nafsu din ħajerġgħu jiġuna. Jekk nixtiequ nagħmlu line. Alright?
U jekk nixtiequ li nagħmlu hawnhekk ta' parzjalna triq oħra, imbagħad hawnhekk nistgħu nħassru. Nistgħu niġu minn hawnhekk ukoll ir-razor. U nistgħu nkabbru ukoll. Biex naraw x'qed nagħmlu din nistgħu nneħħuha issa mill-lines il-ħumor. Ġifieri min ħajamel xi architecture design vera utli din tal-perspective. Okay? U kollox qiegħed ħiereġ mill-vanishing point. Mela, bl-istess mod tista' tagħmel lines, okay? U toħroġ lines parallel lines, okay? Hawnhekk biex nagħmlu cross hatching, dawn lines differenti. Mela, jekk tixtiequ tagħmlu circle, okay? Imbagħad kemm ħanpinġu hekk, alright, u nistgħu nneħħu l dan imbagħad u għandna hekk għandna l-open lest. Hawnhekk nistgħu impinġu wkoll. Alright? U għandna aktar affarijiet għax nistgħu nagħmlu. U nerġgħu nkomplu b'dawn il-lines. Mela. Issa, mela ħanibdew. Mela ħanuża l-lapes, okay, biex nibda npinġi l-sketch tiegħi, iskom qegħdin tisketchjaw normali fuq karta, ħanużaw il-lapes, okay? Mela kemm infakkarkom ftit għax ħanrikom kif tagħmlu portrait. Il-portrait kif inhu mqassam, okay? Ngħidu mela ħanużaw din, okay, biex nagħmlu oval. Alright? Mela. Kemm infakkarkom il-proportions tal-wiċċ kif qegħdin, okay? Mela. Hawn nisper ħammur il-color biex nażlu l-kulur li rridu ħanuża l-grease. Mela, fin-nofs eżatti, okay, ħajqogħdulna l-għajnejn. Hawnhekk għandna l-imnieħer, hawnhekk